Il-ħmar il-makus idur għalih id-dubbien. Kien wasal il-jum tal-ħadd u ta' kull ġimgħa kien jiġi n-nannu Rokku sabiex iqatta' nofsinhar ta' filgħodu magħhom. Nina kienet tkun fuq ix-xwieq tistennieh u flimkien mal-mama kienet tilħaq tlesti kollox għall-kolazzjon sabiex malli jiġi n-nannu Rokku jisib l-ikel jistennieh. Nina għamet kmieni bħas-soltu u flimkien mal-mama bdew il-preparamenti. Il-mama bdiet tixwi l-ħobż filwaqt li Nina kienet qiegħda tpoġġi l-platti fuq il-mejda tal-ikel. Il-papa kien għadu ma qamx. Bħallum ma kienx ikun xogħol u kien jieħu gost jibqa' ftit riqed aktar mis-soltu. Malli l-mama kienet lestiet il-ħobż mixwi u marret tpoġġihom fuq il-mejda, instema' ħoss qawwi mit-taraġġ. Kemm il-mama kif ukoll Nina telqu jiġru biex jaraw x'ġara. Kif waslu, raw li l-papa mixħud fl-art li aktar x'kien għadu ma fetaħx għajnih sew u baqa' nieżel jitgerbeb it-taraġġ kollu. Nina u l-mama ippruvaw jgħinuh iqum fuq saqajh u bil-galbu resquh fuq is-siġġu tal-kamra tal-ikel. Sakemm il-mama bdiet iddewwih bi ftit spirtu, daqqet il-qampina tal-bib. Kien wasal in-nannu. Bil-fixla, il-mama telqet kollox minn idea biex tfittex tiftaħ il-bib u waqqet l-ispirtu kollu fuq il-papa li malli ħass il-ħruq qam jiġri waħwaħ. Nina ġabitlu xugaman biex jimsaħ ftit waqt li l-mama fetħet il-bib. Miegħu kien ġab ballun żgħir għal-Nina. Malli ra, in-nannu waddab il-ballun lil Nina. Iżda ma rnexxilix taqbdu. Minflok spiċċa eżatt f'wiċċ il-papa u mad-daqqa waqa' mal-art. Nina qabdet titħaq minn taħt waqt li l-mama u n-nannu ippruvaw għajmu lill-papa mill-art. Sewwa jgħidu li l-ħmar il-makus idur għalih id-dubbien. Tifsira. Fil-ħajja aktar ma l-affarijiet jidhru ġejjin ħażin, aktar jispiċċaw imorru għall-ar. Minn problema waħda titfaċċa oħra u oħra warajha. Aktar ma tkun makkes, aktar tkompli taqla fuq wiċċek.